Fil-kwistjoni tal-binja fi triq Zekka kien hemm ta' aħbarijiet folot. Sosna dan is-segretarju parlamentari Michael Falzon waqt laqgħa ta' gvern li jisma' fejn fost oħrajn spjega kif l-aħbar li l-gvern ħaqart f'Baħar Iċċaq biex jagħtiha l-Marko Gaffarena mhuwiex minnu. Hawn Michael Falzon żvela kif kien is-segretarjat parlamentari mmexxi minn Jason Azzopardi li ta' istruzzjonijiet biex din il-persuna titkeċċa minn fuq din l-art. Dan għax kienet ilha ma titħallas il-kera mill-1989 u waħda mill-kundizzjonijiet tal-kirja kienet li ma jinbenix bini għal skopijiet rikreattivi. Dwar l-Awtorità Maltija għall-ippjanar, Falzon spjega kif minn meta naqset it-tariffi tagħha bi 43% it-dħul tal-awtorità żdied b'10%. Falzon irrimarka dan meta kien jirrispondi għal kumment dwar il-burokrazija li jagħmel Anġlu Xwierer f'isem l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif permezz tal-użu ta' Development Notification Order fil-Belt Valletta kien hemm 14 l-applikazzjoni għal boutique hotels biex il-belt tkompli tieħu l-ħajja. Rigward il-politika tal-MEPA li tippermetti ċertu lukandi jistendu l-bini b'żewġ sunari, Falzon spjega kif il-MEPA s'issa rċevit ma 12 l-applikazzjoni. Min fost il-pubbliku kien hemm ukoll klim ta' tifħira l-iskema ġdida tal-ħwienet fosthom minn Ġankar Farrugia mill-GRTU. Fisem il-GRTU dwar l-iskema tal-ħwienet dwar il-konsultazzjoni kollha li saret mal-GRTU u kemm il-darba tlabnik laqat inti kont dejjem taċċetta u tisma' għalmenu dak li kellna ngħidu. Grazzi ukoll tat-talba tagħna li Strada Zakkarija kienet fil-fatt illum saret Zone 2 minflok Zone 1. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif skema l-ħwienet tal-belt tippermetti l dawk kollha li jgawdu minn kirja jew ċens fuq ħanut li jingħatalhom titlu ta' ċens temporanju ġdid għal perjodu ta' 45 sena. Rigward iż-żoni barra mill-iżvilupp, Falzon irrimarka kif fl-2006 taħt amministrazzjoni preċedenti din iż-żona żdiedet b'2,160,000 metru kwadru.